Is-sibt filgħodu l-Fondazzjoni Action for Breast Cancer nedit l-inaugurazzjoni ta' attività bl-isem Fitness for Health li ser tittella nhar is-sibt 15 ta' Ottubru fis-sagrestija fil-Valletta Waterfront sabiex jitfakkar il-Jum Dinji dwar is-saħħa tas-sider. Kull min se jattendi din l-attività ser ikun imħeġġeġ sabiex jagħmel ftit eżerċizzju fiżiku li tant huwa meħtieġ għal ħajja b'saħħitha sew mentali kif ukoll tal-ġisem in ġenerali. Ħajkollna attività minn is-sibt li ġej fejn hawnhekk stess fil-Valletta Waterfront bis-Suite il-Hard Rock hawnhekk hawn il-Sagristija Vault fejn ħanamlu żewġ sessions ta' fitness activity xejn ġifieri kbir imma ħajkollna daqsxejn ta' kif fit mill-influencers ta' Garmin, mill-Lorraine u bekk aħna ħankunu qegħdin nħeġġu n-nies sabiex jipparteċipaw jiċċaqalqu ħalli imbagħad nkunu anke nistgħu nieħdu xi ħaġa hawnhekk flimkien u nieħdu gost flimkien. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Action for Breast Cancer, Esther Sant, spjegat li f'kollaborazzjoni ma' Garmin inħolqot application fejn tista' titniżżel b'xejn mill-pubbliku kollu u permezz ta' din l-app kull tip ta' eżerċizzju li wieħed ser ikun qed jagħmel ser jitniżżel fl-app u wara jiġu ġenerati f'punti kif spjegalna tajjeb Mark Galione. L-app hija downloadable fuq any smartphone, jew Google Play jew l-App Store tal-Apple. Jisma' VMove. Once tniżżel l-application, tikkonnettja l-smartphone tiegħek mal-app u jekk inti għandek pereżempju naħa Garmin għandhom il-Garmin Connect. Tillinkja il-VMove mal-Garmin Connect u any activity li tkun għamilt matul il-ġurnata jew matul il-ġimgħa kif tissejvja jiġi automatically pushed towards VMove. U VMove japplodi għalek il-points tijak. Jekk inti tigadeja, jekk għamilt 10 kilometers ġirja mixja, every kilometer is 10 points. So, at the end of the day, jekk għamilt 10 kilometers għalek 100 points towards the cause. F'din il-konferenza l-Fondazzjoni Action for Breast Cancer spjegat li f'Malta dawk li jinstabilhom il-kanċer tas-sider ilaħqu ma' 350 pazjent fis-sena. Għalhekk il-Fondazzjoni appellat sabiex kemm jista' jkun wieħed għandu jibda billi jieħu l-passi meħtieġa sabiex jippreveni din il-marda. Fosthom jiekol healthy, jagħmel eżerċizzju u jsir screening ta' sikwit. Matul din l-attività kien hemm preżenti wkoll il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Mary Grek fejn sostniet li fil-jiem li ġejjin se isiru attivitajiet sabiex iqajmu kuxjenza fuq is-saħħa tas-sider. Irridu nkunu iktar aware li rridu nmorru għall-screening, irridu nagħmlu self-examination, irridu jekk hemm bżonn jew jekk sar iż-żmien li mmorru għall-mammogram u rridu naħasbu fis-saħħa tas-sider tagħna. Preżenti wkoll kien hemm id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia, il-kelliema l-inklużjoni u l-volontarjat.